Il-proġett Maestro mhux biss programm ta' taħriġ iżda pjattaforma intelligenti u interattiva li tagħmel it-trasferiment tal-għarfien mezz ħaj, dinamiku u preċiż. Permezz ta' teknoloġija bbażata fuq smart glasses, ħaddiem b'esperjenza jista' jiddokumenta proċess kumpless f'ħin reali biex jintuża bħala tutor diġitali għal dawk il-ġodda fil-qasam kif spjega l-professur Alex Dingley. Is-sistema Maestro tuża sistema ta' augmented u virtual reality, ġirtu dawk il-headset biex niftehmu. Bej daw ikunu qed jirrekordjaw x'inhu qed jagħmel ħaddiem jiġri fl-opera tal-magna tiegħu. U dik l-informazzjoni mbagħad qed tingħat lill-intelligenza artifiċjali. Mbagħad is-sistema tal-intelligenza artifiċjali ħadd itgħallem kif l-aħjar li topera dik il-magna partikolari, u meta jiġi ħaddiem ġdid tkun tista' tuża din it-teknoloġija biex anke tgħallem issa lil ħaddiem il-ġdid. Is-Segretarju Parlamentari Kita Tsoparditanti għalli dan il-proġett huwa eżempju ċar ta' kif it-teknoloġija tista' tagħmel differenza vera fit-taħriġ u l-produttività. Żied li mhux biss qed jiġu indirizzati problemi fis-suq, imma qed issir bidla konkreta kif jitħarġu n-nies. Id-direttur tal-kumpanija Construct Furniture qal li dejjem emmnu fit-teknoloġija u bekk inizjattivi bħal dawn jintlaqgħu għax ser ikunu tajnuna għall-futur tal-ħaddiema. Fil-futur diġà qed nesperjenzaw shortage ta' ħaddiema li aħna nsejħulhom skilled laborers, jiġifieri dawk li aħna nsejħulhom bil-Malti ta' snajja. Għaldaqstant inizjattiva bħal din, teknoloġija bħal din, probabbilment ħad tkun tista' tina l-abilità li nirrekordjaw dak li aħna nafu, dak li aħna nagħmlu kwotidjanament kuljum. Jiġi storjat f'sistema digital Information Technology Systems u through AI probabbilment ħajkun jista' l-AI jgħin il-ħaddiema ġodda u anke dawk eżistenti kemm fi training u kemm fl-użu tal-makkinarju. Il-Gvern se jinvesti aktar minn 100,000 euro fuq 3 snin f'dan il-proġett bħala parti mill-Pjan Malta Vision 2050. Bil-għan li kumpaniji Maltin ikunu aktar effiċenti, inaqsu l-ispejjeż tat-taħriġ u jsaħħu l-kompetizzjoni tagħhom fis-suq. Ingħad li dan se jgħin sabiex Malta tkun f'qagħda aħjar biex toffri ambjent modern u sostenibbli għall-investiment u l-iżvilupp ekonomiku.